Il-Festival Mużika 2026 se jkun qed isir bejn 19 u l-21 ta' Marzu u l-applikazzjonijiet għal min hu interessat huma uffiċjalment miftuħin. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ingħataw it-trofej lir-rebbieħa ta' din is-sena. L-applikazzjonijiet tas-sitt edizzjoni ta' dan il-festival se jgħalqu fit-19 ta' Settembru. Fost id-diversi mistiedna li se jkunu qed jipparteċipaw fl-edizzjoni li jmiss ta' Mużika se jkun hemm ir-rebbieħ ta' din is-sena, Jamie Cardona, flimkien ma' mistiedna oħra li se jkunu qed jitħabbru fix-xhur li ġejjin. Dan fil-waqt li se tkun qed tirritorna wkoll is-serata tal-klassiċi li hija fost il-favoriti mal-udjenza. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet intqal li l-format li ntuża din is-sena se jkun qed jinżamm is-sena li ġejja wkoll. U għalhekk kollox fl-ewwel serata se jkun hemm 20 kanzunetta u fl-aħħar serata ikantaw il-finalisti. Intant it-tnejn ingħataw it-trofej lir-rebbieħa kollha. Trofew lil Liza Gawci għall-aħjar interpretazzjoni, trofew lil Maestro Ryan Pola Bela għall-aħjar arranġament mużikali u trofew lil Pamela Bezzina li klassifikat fit-tielet post bil-kanzunetta Perfett. Ingħata trofew ukoll lil Brooke Borch li klassifika fit-tieni post bil-kanzunetta Tiegħek Jien u trofew lil Jamie Cardona li rebaħ il-konkors Mużika bil-kanzunetta Stajna Konna Aħna. Forsi da xejn differenti l-kanzunetta First it is baħalli malli tisma' tkun aktar kuntenta. Ingħataw trofej ukoll lill-awturi u l-kompożituri ta' dawn il-kanzunetti.